kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mew tal-midne jiena marriċ iżda joġobni li ħerġa' lura mitriq ħażina u jibda jgħix. Għatuni wieden u ħersu lejha jisimu leħni u tieħdu r-ruħ ħadd nagħmel magħkom li jibqa' dejjem din ħabti skont il-wedin. X'tiswa il-firi mingħajr lemin ifidi mejtha bla frott fi sħin ngħixu il-kelma għax b'gidba sarraf jekk ninqdew miha mingħajr twemmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazza lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħuti l-eżiż ejjew nerġgħu ninaqdu għal dan il-mument ta' talb. Hekk forsi dan il-mument ta' talb fil-ġurnata tal-Ħadd nimmissjawh aktar mis-soltu. Però jista' jkun ukoll dan għalina opportunità biex napprezzaw il-ġid li għandna u xi kultant ma neħdux minnu. Dil-lajn ta' il-maħaj li dejjem ħirġa mill-Ewkaristija tal-Ħadd mill-kelma ta' Alla li xi kultant nitilfu għal xejn. Ejjew inħallu dawn il-mumenti anke f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu ikunu lina għalina ta' qawmien billi nindunaw il-ġid li għandna u nitalmu napprezzaw. U biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nitolbuh maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midnek, imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Int li toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin noffru dil-qudiesa għal Ruħ Doris u Viktor Zammid. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu f'dik l-istess imħabba li jurina ibnek meta kien moti għal mewt għalina. U li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura fart Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena inqiegħed fikom ruħi u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel, oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej.
Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ant il-mulej hemm it-tjieba. Għand il-mulej hemm it-tieba. Min iħlart insejjaħlek mulej, isma sidi il-leħen tiegħi. Ħajkunu idnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Għand il-mulej hemm it-tieba. Jekk tal-ħtijiet int tagħti każ mulej, sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex jekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Għand il-mulej hemm it-tieba. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kentu tittama. Tistenna ruħi lil sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Għand il-mulej hemm it-tieba. Jistenna Iżrael lil-mulej, għax ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdi lil-Iżrael minn ħtijietu kollha. Għand il-mulej hemm it-tjieba. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Issa intom ma ntomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem il-Kristu mill-imwiet, jaqajjem għal-ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom, bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Jien hu l-qawmien u l-ħajja, jgħid il-mulej. Kull min jemmen fija, dan ma jmut qatt. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marid, Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marta kienet dik li dilket il-mulej b'żejt fuq u xxuttatulu b'riġlejh b'xuxita. U Lażru il-marid kien huwa. Iż-żewġ nisa bagħtu jgħidu lil Ġesu, mulej, ara, ħabibek marid. Meta sema l-aħbar Ġesu qal, din mhijiex marda tal-mewt, iżdi għal glorja ta' Alla, biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sama li dan kien marid, baqa' jumejn oħra fejn kien u mbagħad qal lid-dixxiepli tiegħu, ejjew nerġgħu mmorru l-Lodija. Qalulu d-dixxiepli, Rabbi, il-lut għadhom hekk kemm kienu qegħdin ifittxu li jħaġruk u int sejjer terġa' hemm? Weġibhom Ġesu, mhux 12-il sija fiha l-ġurnata, sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkelx, għax kun qiegħed jara id-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl jitfixkel, għax ma jkollux dawl. Qalilhom hekk u mbagħad is-sokta jgħidilhom, ħabibna Lażru rieqed. Iżda ħammur u nqajmu. Qalulu d-dixxiepli, mulej, jekk kienu rieqed jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem il-mewt tiegħu u huma ħaduha li kien qalilhom fuq l-irriqat ta' meta wieħed ikun bin-nas. Imbagħad qalilhom ċaru tont, Lażru miet. U jien nifraħ minħabba fikom li ma kontux hemm ħalli temnu. Iżda ejjew immorru saħdeħ. Tumas imlaqqa mit-tewmi qal l-isħabu d-dixxiepli,
immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal Ġesu sab il-Lażru kien ġailu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm xi 15-il stadju l minna. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba huhom. Kif mela semgħu li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet il Ġesu, mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jien naf li kull ma inti titlob lil Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, huk jerġa' iqum. Qaltlu Marta, jien naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jien hu il-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Weġbitu? Iva mulej, jiena nemmen li jint il-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Kif qalet dan, marret issejjaħ lill-oħta Marija u minn taħt l-ilsien qaltilha li mgħallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semet qamet minnu fih u marret ħdeh. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha, kif rawa tqum malajr u toħroġ, marru warajja, għax tħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn Ġesu u ma ratux, intebħet f'riġleħ tgħidlu, mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Ġesu kif ralila tibki u lill-lut li ġew magħha jibku wkoll, ħassruhu imqanqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh? Staqsihom. U ma weġbuh, mulej, ejja u wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lut qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu, ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-omja jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu mqanqal għal darba oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien nar maqtuħ bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu il-blata. Marta oħt il-mejjed qaltlu, mulej, issa beda jrejjaħ, ġejlu 4 ijiem mejjed. Qalilha Ġesu, ma qedtlekx li jekk inti temmen tara il-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq qal, missier irrodlok ħar li smajtni. Kont taf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari, biex huma jemmnu li inti bagħtni. Kif qalek għajad bleħenoli, Lażru oħroġ, u dak li kien mejjed ħareġ, bidejħu riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħollulu il-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir li għadna mexjien f'din il-mixja tar-Randan imqaddes u llum niltaqgħu ma' episodju ieħor qawwi mill-ħajja ta' Ġesu. U jekk niflu sew dan il-Vanġelu, nindunaw x'kien l-iskop ta' Ġesu. L-iskop ta' Ġesu ma kienx li qajjem lil Lażru fih innifsu, imma li tidher permezz tiegħu il-glorja u l-qawwa ta' Alla biex in-nies jemmnu fih. Kieku Ġesu rrid isalvah bħalma nagħmlu aħna x'inhu kun hemm xi ħadd qed imut
x'nagħmlu nċemplu l-ambulanza u din l-ambulanza tiġi tiġri biex issalva dak li jkun. Ġesu x'imbagħtulu l-messaġġier jgħidlu li l-ħabib tiegħu qed imut li Lażru qiegħed imut ma aġġilx. Imma l-Vanġelu jqalilna li baqa' hemm għal xi jumejn oħra. Ħalla żmien jgħaddi. Jiġifieri din indikazzjoni ċara li Ġesu bħarriet iħallih imut. U xi kultant il-mulej jippermetti wkoll ċerta affarijiet fil-ħajja tagħna. Iħalli in-natura tieħu l-proċess tagħha. U f'dan il-proċess imbagħad aħna nindunaw morru għal dak li huwa essenzjal u imbagħad li l-mulej interveni nindunaw bil-qawwa tiegħu. U f'dan il-Vanġelu hemm ħafna kontrasti. Fil-fatt meta wasal Ġesu ġa kien ilu aktar minn 3 ijiem mejjed, 4 ijiem. Fil-fatt Marta qaltlu ġa ilu 4 ijiem, diġà beda jrejjaħ. F'dak iż-żmien kienu jemmnu li r-ruħ tista' tibqa' ħdejn il-persuna u se 3 ijiem terġa' tidħol fih. Illum din ngħidula meta persuna taqa' koma. Persuna issa terġa' tqum, tidher mejta però ma tkunx mejta. Illum għandna l-mezzi niddikjaraw li persuna mejta minn moħħa brain dead jgħidula. Kun hemm 3 tobba li jiċċertifikaw li persuni verament mejta. Dak iż-żmien ma kellhomx il-mezzi. Allura kienu jħalluh sa 3 ijiem jiċċekkjaw, imbagħad wara t-tielet ġurnata wieħed ieħor kien jibda jinten ikunu jafu li l-ġisem miet. Allura għal Lażru iċ-ċans li jqum kien għadda. Verament kien hemm mewt. U x'intieħu dan il-kuntest u tara l-bikja ta' Ġesu, Ġesu ma bekiex għax Lażru miet. Ġesu beka minħabba n-nuqqas ta' fidi tan-nies. Għax kien jaf li għalkemm se jqajjem persuna mill-mewt, xorta mhux se jemmnu fih u xorta ser ifittxu biex joqtluh. Mhux hekk biss. Għandna indikazzjoni fil-kelma tal-Alla wkoll li anke Lażru pruvaw jeqirdu. Għax Lażru sar xud li Ġesu u profeta. U xi drabi jistgħu wkoll jiġrilna fil-ħajja tagħna. Il-mulej jagħtina l-ġid kif semmejna fil-bidu tal-Qudiesa li għandna dan il-ġid kollu madwarna, intom li qed tifhmuni bil-Malti għandna vantaġġ fuq nies li forsi jisemgħu l-Qudiesa b'lingwa oħra, in-numru ta' knejjes l-għandna, in-numru ta' saċerdoti, in-numru ta' qudies li għalkemm forsi qed innaqsuh komparati ma' pajjiżi oħra fid-dinja għandna ġid trement. U kellna dan l-opportunitajiet bħalma kellhom dawn in-nies li jmissu lil Ġesu, li jaraw il-Ġesu u dan ma neħduhomx. Imma forsi ta' moħħ imqarra li għandna xi kultant nippruvaw neliminaw lit-tajjeb. Ejjew f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu qegħdin noqorbu aktar lejn l-Għid il-Kbir. Din is-sena qegħdin ngħixu f'ċirkustanza partikolari ħafna. Ħadd minna li aħna ħajjin ma jiftakar mument bħal dan fl-istorja tal-umanità. Forsi għadna ma bdejniex iħossuh. Għadna neħduh bħala avventura. Imma għadni kemm qrajt eżatt qabel dil-Qudiesa diġà hawn kważi 700,000 ruħ li huma infettati. Diġà aktar minn 30,000 ruħ mejtin. Jekk inqablu ma' Malta hawn aktar minn Għawdex mill-popolazzjoni ta' Għawdex mejta fid-dinja u hawn aktar mill-popolazzjoni ta' Malta infettati. U dan biss għadu l-bidu.
Ma rridux nibżgħu, għandna noqogħdu attenti biex il-parti tagħna nagħmluha. Hekk kien hemm persuna, hawnhekk ikollna ċertu mumenti s-santwarju miftuħ għal qima personali, ma nħallux aktar minn 10 nies fil-Knisja, però rajt persuna anzjana dieħla u kellemta. U kelli ngħidli minn għaliex ġejt. Għad li għax il-mulej salvani. Il-mulej ma jsalvax jekk aħna ma nagħmlux il-parti tagħna. Għandna tagħna l-intelligenza tagħna l-mezzi, ejjew illum nitolbu l-mulejjenna nikbru fl-umiltà. U tina ċans niskopru lill-mulej b'mod ieħor. Fil-fatt aħna mdorrijin nitolbu quddiem l-Ewkaristija, ħaġa sabiħa ħafna. Però tradizzjoni mill-aktar antika fil-Knisja anki f'monasteri kontemplattivi bħal mumma l-Karmelitani skalzi fejn uħud mill-fondazzjonijiet moderni ta' dawn l-aħħar 100 sena jagħmlu l-adorazzjoni kuljum, tradizzjoni antika lija ma kienx tippermetti li l-patrijiet u l-istorijiet jitolbu quddiem Ġesu espost. Għaliex biex iddarrihom li Alla qiegħed fil-qalb tagħna. Biex tfakkarna li l-mulej qiegħed kullimkien u m'hemm bżonn nillimita lili nnifsi li jien irid imur il-Knisja. Ġesu jgħidilna idħol fil-kamra tiegħek ta' ġew. Kamra tiegħek ta' ġew mhix xi kamra fl-għalqa, tista' tkun dik ukoll li tgħinni ninqata'. Imma nista' nkun ġal akbar storbju jien nagħlaq għajnejja u nkellem il-mulej li qiegħed fija. Santa Teresa t'Avila tgħallimna. Infittex l-Alla li hemm fija u nfittex lili nnifsi f'Alla. M'hemm bżonn immur imkien. Araw kemm sabiħa nfittex lill-Alla li qiegħed ġo fija, nfittxu hemm ġew. U nfittex ġo fija lill-Alla. U naraf li l-nifsi f'dak Alla li hemm fija. Sant Augustin fettex lil mulej kullimkien, imbagħad jgħid sibtu f'ruħi, sibtu f'qalbi. San Ġwan tas-Salib jgħidlek li Alla jibqa' dejjem fil-qalb tal-bniedem anke jekk dan il-bniedem u midneb u fi stat ta' dnub. Jista' jirrikolli għal Alla fih. U di ċirkostanza li fija qegħdin ngħixu li forsi laqqas nistgħu nitqarbnu, laqqas nistgħu nqerru f'każ ta' bżonn, tgħallimna nirrelataw ma' dan Alla. Ma jfissirx li għandna warbu s-sagramenti. Meta jkollna ċans imbagħad iva, wieħed għandu jqer dak li ma qerx. Iva li wieħed jirċievi l-Ewkaristija. Imma għandna ċans niskopru dimensjonijiet oħra li huma dimensjonijiet aktar sagri, li jmorru lil hemm mill-atti li nagħmlu aħna l-bnedmin, li niskopru l-Alla fina. U x'inġesu beka f'da l-Vanġelu beka minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ejjew nitolbu l-mulej fil-waqt li nkunu responsabbli f'dan iċ-ċirkustanza li qegħdin ngħix fil-waqt li nagħmlu l-parti tagħna u nagħmlu l-parti tagħna mhux biss għalina nfusna. Għax jekk jien nitraskura dak li qed jgħidulna l-awtoritajiet, nista' jien immarrat lil xi ħadd u noqtlu u jien niġi ħati taqtil. Allura rridu nkunu prudenti ħafna u fil-waqt li nkunu prudenti imbagħad nibqgħu nafdaw f'idejn il-mulej, nibqgħu nitkellmu miegħu. U bħalma Kristu qam, żgur li għad inqumu minn dik ċirkustanza u bħal kull salib ieħor jippurifikana u jmexxina naqrob lejn anfusna jenna nneħħu dak kollu li hu żejjed biex bil-mod il-mod niskopru aktar lill-Alla u lil nfusna flimkien kemm bħala individwi kif ukoll bħala Knisja, kif ukoll bħala soċjetà. Ejjew fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard,
dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponsu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam imbeli wies kont il-kodba mqazza, u tela s-sema, u qiegħed fuq l-lemin tal-missier, u għandi jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti, fi knisja waħda, qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafta dnubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-leżis jew issa resqu t-talb tagħna il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Hekk ispirati mill-Vanġelu li għandna kemm qrajna, nitolbuk Missier ħanin għatina l-grazzja biex il-fidi li ġabilna Ġesu u l-qawwa tal-Ispiritu li qiegħda fina inħalluha taħdem billi nieħdu kull opportunità li tiġina biex niltaqgħu miegħek. Nitolbu. Qegħdin f'dan iż-żmien ta' din il-pandemija, nitolbuk Missier ħanin ma' dawk kollha li qegħdin agonija fid-dinja, ma' dawk kollha li huma morda. Nitolbuk tieqaf magħhom fejn tista' tfejjaqhom, fejn inti tagħżel mod ieħor għatihom il-wens lilhom u lill-familja tagħhom u għenna nifhmu li l-ħajja tmur lil hemm minn din id-dinja. Nitolbu. Jew nitolbuk Missier ħanin għenna nifhmu kemm bħala individwi, kemm bħala soċjetà, kemm bħala knisja, aktar is-sens tas-salib. Nitolbuk għenna Missier ħanin biex nifhmu u tagħtina d-don tal-fema li naraw l-affarijiet bil-għajnejn u l-qalb tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier ukoll id-don tal-erf u tal-qawwa fuq dawk kollha li huma responsabbli minn din is-sitwazzjoni. Kemm it-tobba, l-infermieri, dak kollha qed jieħdu ħsieb il-morda, kif ukoll il-mexxejja tal-pajjiżi li jridu jieħdu d-deċiżjonijiet favur il-ħajja u inqas favur l-ekonomija, kif ukoll dawk kollha involuti fil-World Health Organization. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin ukoll għal dawk kollha li qegħdin fid-djarhom, mod speċjali dawk li qegħdin ibatu forsi minħabba xi kondizzjoni psikoloġika li f'dawk ċirkustanzi tikber, kif ukoll dawk li forsi qegħdin isofru xi abbuż. Għatihom il-qawwa biex jelbu din id-diffikultà u fejn hemm bżonn ukoll jagħmlu rapporti. Nitolbu. U issa fiskiet mid-dar tiegħek offri t-talba lil mulej li dejjem jisemek. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulejja la tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
Jitolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu t-tagħlim tal-fidi nisranija. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bħala bniedem veru beka lil ħabibu Lażru u bħala Alla li hu minn dejjem qajmu mill-qabar. Hekk ukoll li ħenna għalina l-bnedmin u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, li ġie fostna f'ismek, u l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lit li tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. U Alla Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtina għandek b'Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għal-mewt biex aħna nitħattu miegħek u nħobbu il-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dan l-offerti. Aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħda ħajtu biex isalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxiebli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. O Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna. Is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk laqqana l-kol ma' ibnek. U f'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U iżomna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju, u mal-isqfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim.
kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, f'ġabra ta' mħabba mal-Verġni imqazza Marija u Malla u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor lil bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, u ta' kull ġens u ta' kull irsien, biex isebħu fl-imkien l-għaqda sħiħa ta' bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem. F'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, l-istess Spiritu li qiegħed fina, ejjew ngħidu flimkien it-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti f'ismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħat għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi anke intom li intom fid-djarkom lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Fil-waqt li tistgħu tħarsu anke lejn Ġesu fit-tabernaklu fl-Ewkaristija, ejjew nagħmlu flimkien jinfisimkom it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li int insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Slima lik Marija bil-glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, liena li tqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U issa indawlu ħarsitna lejn Omra Marija u ngħidu flimkien magħha it-tlef ta' Marijiet f'ġiet li tijiem li damet fil-qabr. Nresqulek o Marija it-talba tagħna u nitolbuk tieqaf magħna bħalma dejjem waqaft magħna fil-mument tad-diffikultà. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuma, kifet sejfin liknet. Kem dbatiha f'qalb u ġuħa, li madwejja li finiha, ħasset l-om imbirka. Meta jmut il-ġisem tagħna, ħamel int li r-ruħ tistana, dawlu seb il-ġenna.